Illum nagħmlu tifkira ta' Santa Ejul Għalija ta' Merida. Santa Ejul Għalija ta' Merida, Verġni u Martri, twieldet fi Spanja fl-aħħar 10 snin tas-seklu 3. Din hija aċċettata universalment li hija soffriet martirju għall-fidi. L-istorja tagħha sal-lum hija bbażata l-aktar fuq leġenda. Huwa meħsub li Ejul Għalija kienet tfajla ta' 12 sena. Ipprovat tmur għand l-imħallef Dukjan ta' Merida tal-li sforza insara biex jagħtu qima lil Allat Foloz bil-qbil tal-editt ta' Dioklezzjan. Anki jekk dan l-imħallef kien l-ewwel li jakkuża lil Għalija aktar minn darba biex tiġħad il-Kristu, hi xorta ma aċċettax. Fl-aħħar nett, Dakjan ordna li l-korp tagħha jitqatta bil-ganċijiet tal-ħadid. Biex iktar tbagħti, din il-qaddisa soffret ukoll nar qawwi li kisbet il-kuruna tal-martirju madwar is-sena 304.